ħannurikom riċetta li biex tagħmilha iddum inqas minn kemm iddum fil-kju biex tixxi li kell-lest. Ħankun qed nuża 5 ingredienti biex nagħmel pulpetti tal-ħaxix bil-persut ta' Parma. Mela 5 ingredienti huma daw: basal, zucchini, bajt, persut ta' Parma, rucola. Ħanibda bil-inħok iż-zucchini bin-naħa il-ħoxna. Magħhom ħanżid ftit basal mqattafin. Ħanżid ukoll żewġ bajdiet imħabbtin. U ħanħallat sew. Żaru melħ. Ġota ġen sħun. Ħanibda nsajjer il-pulpetti. Ftit żejt. La darba jieħdu kulur miż-żewġ naħat, kun ma jonqos. Inneħħijhom fuq in-nar. Ħanservi l-pulpetta fin-nofs tal-platt bil-persut fuqha. U l-insalata fil-wiċċ. Ftit bżar u fi ftit ħin. Tajjeb, isu għoġbu kemm isu. Jiena biex għamilt għalik użajt 5 ingredienti li nsibuhom faċli. Tajjeb. Very good. Tajjeb. Ħafna tajba. U għamilta wkoll ftit minuti, b'issa tgħid 5 minuti kienet lessa dik. Meta tmur tixtri ikel less, xi kemm iddum tistenna bejtu ieħor? Mhux dejjem jekk ma ċempilx qabel, dejjem għandek nofsija. Kull ma użajt huwa 5 ingredienti li issibhom faċli, tajjeb ma użajx ingredienti partikolari u komplikati. Li sibtu U għamilta issa tgħid 5 minuti. X'taħseb bħala plan? Tajb. Allura ngħidu aħna 5 minuti tista' tikol tajjeb hekk. Mux jaqbillek il-sajjara mill-li toqti xija lesta?